Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tas-Social Work, storja personali ta' kuraġġ tfakkarna xem fil-qalba ta' din il-professjoni. Relazzjonijiet mibnija fuq empatija, fiduċja u tama. Ivana Xkembri, l-lum ta' 19 sena, kella 16 meta ħajjita ħadet direzzjoni kompletament differenti. Wara diffikultajiet fil-familja bioloġika tagħha spiċċat fil-kura tal-Istat, f'waħda midjar residenzjali tad-Direttorat tal-Kura Alternattiva fiħdan il-Fondazzjoni għal servizzi ta' ħarsin soċjali, l-FSWS. Għal Ivana din is-separazzjoni kienet fost l-aktar esperjenzi diffiċli f'ħajjita. Jgħid tiftakar il-weġġat u d-dubji li kellha fil-bidu. Illi weġa kbira xi separat minn mal-familja tiegħi ngħid forsi dawn m'għadhomx jħobbuni jirrispettawni hekk imma illum il-ġurnata ngħid qiegħda sabbli fejn qiegħda u nirringrazzja li ġaru għax fil-verità ma kontx qiegħda tajba fejn qiegħda imma issa fejn qiegħda tajba. Ma' żmien l-appoġġ ta' social workers u tal-istaff fid-dar beda jagħmel differenza konkreta fil-ħajja tagħha. Ivana tajt li sabet ambjent fejn seta' tesprimi l-emozzjonijiet tagħha u ssib spalla fuq minn tistrieħ. Illum tiddeskrivi lil dawk li jgħixu magħha bħala familja, nies li appoġġjawha fil-ħajja ta' kuljum u li jgħinuha tkompli tibni futur aktar stabbli. Dar mal-familja tiegħi kont noqgħod waħdi. Imissa jekk pereżempju ħaniġi mix-xogħol naf li hemm xi ħadd id-dar ħajlaqqani, ħajsajjarli, ħajjejni. Inżomm kontatti mal-familja tiegħi, pereżempju noħorġu niklu nċemplu xulxin u l-imħabba dejjem hemmhekk tibqa'. Ġifieri imma di għalija t-tieni familja tiegħi isa l-ewwel waħda familja tiegħi. Waħda mill-ħaddiema soċjali li jenet li Ivana tqum fuq saqajja hija Ruth Staffraġ Coldman li tiddeskrivi social work bħala privileġġ li ġor miegħu responsabilità. Li tidħol ma' daw id-nies jafdawk li qed tibni relazzjoni u li qed jafdawk daw in-nies daw iż-żgħażagħ ma jafukx u jintaqgħu miegħek hekk Alla jrieda. Ġifieri għalija privileġġ daw qed iħalluni nidħol f'ħajjithom u l-fatt li huma jarfu illi inti ġenwinament temmen illi bil-potenzjal tagħhom jistgħu itejbu s-sitwazzjoni, jirfinaw l-ħiliet tagħhom, jiena li dik l-ikbar sodisfazzjoni. L-istorja Ivana tfakkar kif il-ħidma soċjali hemm sawra minn nies li joffru tama u opportunità ġdida lin nies li jkunu għaddejjin minn momenti diffiċli u li xi drabi jsiru parti minn familja ġdida. Fil-preżent mal-FSWS jaħdmu madwar 300 ħaddiem soċjali.